L-erba filgħodu komplet il-kompilazzjoni tal-provi kontra Tony De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Deputat Parlamentari Giovanna De Bono li qed jaffaċċja 11 l-akkuża wara li allegatament ordna li jsiru xogħlijiet tal-voti f'Għawdex. Fil-qorti xehed l-avukat u konsulent tal-Ministeru għal Għawdex Grezzju Merċieqa li qal li lejn l-aħħar ta' Ottubru li għadda kien imsejjaħ għal-laqgħa li preżenti għaliha kien hemm is-Segretarju Permanenti John Borg, il-Chief of Staff Christian Zammit u żewġ uffiċjali oħra. Preżenti wkoll kien hemm Joseph Kawki, ix-xut ewlieni f'dan il-każ u li taħt il-protezzjoni tal-liġi tal-whistleblower kixef dak li allegatament kien għaddej f'Għawdex qabel l-elezzjoni. Kawki qed isostni li baqa' ma tħallasx ta' xogħlijiet li għamel fil-privat fuq ordni ta' De Bono bil-valur jitlaq għal 50,000 euro. Fix-xhieda tiegħu l-avukat Merċieqa qal li għalkemm issieħ kemm il-darba dwar il-gravità tal-allegazzjonijiet, Kawki baqa' jinsisti bil-verżjoni tiegħu tal-fatti u għażiet li fl-ebda mument ma jiftakar li l-Kawki jitlob li jitħallas mill-Ministeru wara li jingħata l-protezzjoni tal-whistleblower. Intant l-erba xed ukoll Joseph Buttigieg li qabel l-elezzjoni kien jawtorizza x-xogħlijiet fuq ordni tar-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Fil-qorti huwa kkonferma l-firma tiegħu fuq numru ta' dokumenti li jiċċertifikaw li x-xogħol ikun intbagħat filwaqt li kellu dubji fuq oħrajn minħabba li t-timbru tal-Ministeru sar propju fuq il-firma. Fis-seduta li jmiss li hija skedata 18 ta' Novembru, il-qorti se tiddeċiedi jekk iżżommx li friżar temporanju tal-assi fil-konfront ta' De Bono u jekk il-Pulizija għandix tgħaddi lid-difiża il-fajl tagħha dwar il-każ.